Is-sena li għaddiet fil-faċilità korrettiva ta' Kordin saru 65 kors edukattiv għal priġunieri. B'kollox applikaw 370 priġunieru aktar minn nofshom temmew il-kors b'suċċess. Ħafna mill-korsijiet huma akkreditati bil-priġunieri jingħataw ċertifikat li juri l-kompetenza tagħhom biex meta jmorru japplikaw għall-impjieg ma jkunux żvantaġġati. Dawn id-dettalji jingħataw f'One News Breakfast f'diskussjoni uffiċjali mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Korsijiet għandna diversi, kif spjegajt ftit ilu, jibdew minn affarijiet li huma żgħar ħafna, tkas għandna studenti li jmorru l-ITS fejn jitgħallmu l-industrija tat-turiżmu ovvjament fil-kċina and so forth. Għandna fl-inġenerija li sejrin tajjeb ħafna wkoll priġunierija hemmhekk. Hemm min qed jistudja wkoll ix-xjenza. Ovvjament fil-laboratorji, ovvjament jittamu kif jinħadmu ċertu mediċini, il-proċessi tagħhom li sejrin tajjeb ħafna. Id-domanda dejjem meta tikber fil-qasam tal-edukazzjoni, jkun hemm ċertu momenti li ma nkunux nistgħu nlaħqu ma' dik id-domanda, imma ovvjament aħna ma nagħlqu bibien lil ħadd. Minn barra korsijiet edukattivi, il-priġunieri jkollhom attivitajiet sportivi u nataw l-opportunità li jagħmlu xogħol fl-industrija. Dawn ix-xogħlijiet huma jitħallsu għalihom kif spjegat l-assistent direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, Mariella Camilleri. Huwa l-istess bħal meta persuna tagħmel l-istess xogħol fuq barra. Id-differenza hija li ngħinuhom jimmaniġjaw il-flus tagħhom minn hemm ġew billi nqasmu persentaġġi pereżempju madwar 70% jintużaw biex għall-ħajja tagħhom ta' kuljum, madwar 20% jiġu impoġġija imwarba lihom għal meta joħorġu ħalli jkollhom xi ħaġa taħt rashom u 10% jmorru għal vittmi fis-soċjetà. Ġifieri hemm fond speċjali. Fuq kollox kien spjegat li l-għan ta' tmexxija tal-ħabs hija li sakemm dawn il-priġunieri skontaw is-sentenza tal-ħabs isiru ċittadini aħjar u jintegraw aħjar fis-soċjetà. Illi aħna npoġġuhom f'pożizzjoni aħjar milli daħlu biha meta bdew is-sentenza tagħhom. Illum il-ġurnata biex issib impjieg trid tikkompeti. U rridu impoġġu kemm jista' jkun lil persuni li jħorġu mill-ħabs fl-istess livell ta' persuni li jkunu qegħdin fuq barra.